بابلاوز كبير من الأفو البالك للشانيس مكلف. رأيي شانيس مكلف عندي 15 سنة من المرسى وستودنتا. L-audition kienet wadda speċjali, once it flight fuq l-stage. Isna ħassejt persona differenti kompletament. Vero ħassejt ni onorata, but ħarġet n-għanna tijaj fuq l-stage. Kont ter ferħan, u pad biex id tibki. U backstage anke jenu kod dejt nifki, but fa speċi kont ferħana bil-rizultati ux. Ovvijament li wasalzaw ġab iż-żejja tal-ija fa' speċi huwa step kbir naħseb. Hija challenge kbira llum irid jgħaddu bis-sitta. Preparata u nisperaw li kollox imur sew. Hello. Hello, Shanice. Kif qed tħossok? Nervuża ħafna bħalissa, imma nisperaw li kollox imur sew. Shanice, kont nervuża ħafna fl-auditions imma tajtna waħda mill-iktar prestazzjonijiet li nibqgħu niftakru. Ixbiri kalma, ixta tkantana l-lum? Eħellum, għan kanta Strange ta' Celeste. Lesta? Preparata. Kemm inti brava. Thank you. Ħallejtni hekk inħares lejk, stajt nagħlaq għajnejja u nintilef dak kollu li bdejt tajt u tkanta. Wow, kemm inti brava. Inti qesit mhux biss għall-kategorija tal-girls, imma qesit ukoll din il-kompetizzjoni. Inti ġġib xi ħaġa speċjali, xi ħaġa differenti li din il-kompetizzjoni għandha bżonn. Brava, brava, brava. Verament taf minint u taf leħnek xi jsarraf u taf kif tolqot il-qalb. Verament brava. Wis. Grazzi. Ħaqek siġġu żgur. Għadni ma żartix darba di. Inkredibbli. Inti kont fil-bootcamp jew fl-auditions ma niftakarx, però waħda mill-favoriti. Kif tlajt, l-ewwel ġi x'noti mill-ewwel, mill-ewwel. Dak, ġi sekondi, ġi song. Taf fejn ħadd oħodna, ħadna fuq vjaġġ
U l-vjaċ li ħatmur jisa fuq dak is-siġġu inti żgur. Thank you. Shanice, kif għal Howard mal-ewwel żewġ noti ħareġna li xulxin għadna biżejjed. Tista' tieqaf faw. Però fl-istess ħin dik is-song ma rittix tispiċċa jien. Onestament, ma rittix tispiċċa. U kemm inħossni x-xurtijat illi inti qiegħda fil-kategorija li qed nieħsib jien. Onestament. Is-siġġu ma nixtieqx tpoġġi fuqu, nixtieqx teħel miegħu.